Illum se nkun qiegħda nitkellem dwar inizjattivi li qegħdin jittieħdu favur l-ambjent. U llum se nitratta suġġett interessanti ħafna għaliex ħafna minna m'għandniex bejt fuq il-proprjetà tagħna. U allura qatt ma kellna l-opportunità li nwaħħlu l-pannelli tax-xemx biex ovvjament nifrankaw mill-issir iktar ħsara fuq l-ambjent iżda wkoll nibbenefikaw minn roħs fil-kontijiet tad-dawl. Miegħi illum għandi rappreżentant mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma l-Inġinier Steve Dimek għaliex hemm inizjattiva biex fil-futur ikun hemm din l-opportunità biex minħabba illi mhux kulħadd ikollu bejt, anzi ħafna huma n-nies li ma jkollhomx, allura wieħed issa ħajkollu din l-opportunità. L-ewwel nett, grazzi Inġinier Dimek illi ġejt hawnhekk. L-ewwel mistoqsija tiegħi l-kurżità kif daħlet fiha l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u mhux l-Ene Malta? Nsellimlek Marija u nsellem it-telespetturi kollha ta' dal-programm. Xtaqt nibda billi nagħti ftit kuntest. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tuża ammont sostanzjali ta' enerġija biex tipproduċi l-ilma tajjeb. U għaldaqstant hija konxja ta' dan u dejjem tipprova ssib miżuri biex tnaqqas l-impatt ambjentali. Teknoloġiji ġodda, proċessi iktar effiċjenti u fosthom anke bl-installazzjoni ta' sistemi fotovoltaiċi tajjeb. Llum il-ġurnata diġà għandha numru ta' solar farms tajjeb, kapaċità massima ta' ċirka 6 megawatts. Għax kont qed tgħidli li bħala korporazzjoni biex in-nies jifhmu hemm barra minn dak li tipproduċi l-Ene Malta għal pajjiż Malta u Għawdex, 5% li hija tassorbija l-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma minħabba fosthom l-impjanti ta' reverse osmosis. Kemm għandna impjanti b'kollox? Impjanti ta' reverse osmosis għandna 4 tajjeb li huma 3 f'Malta, Pembroke, Ċirkewwa u Lapsi u għandna waħda Għawdex Ħondoq Irrimwin. U solar farms kemm għandkom? Solar farms illum il-ġurnata għandna 9 tajjeb li diġà qegħdin jaħdmu b'kapaċità massima li jiġġeneraw ċirka 10 miljun units fis-sena. Dis-sena ħantellawhom għal 12 u niġġeneraw ċirka 12 miljun unit fis-sena tajjeb. Hija waħda mill-mużuri li bihom dejjem qegħdin innaqsu l-impatt ambjentali tagħna. B'din l-iskema li għadna kemm ħabbarna l-ġimgħa li għaddiet ser inkunu qegħdin inżidu din il-kapaċità b'ċirka 30% oħra billi ninstallaw madwar 4,000 pannella fuq siti oħrajn tal-korporazzjoni, il-maġġor parti tagħhom huma ġibjuni. Mela ġifri dan li ħajjiġri huwa min m'għandux bejt, mhux għal kulħadd, ġifri tippruvaw se jkun jista' il-qudiem japplika u xek. U kollu mas-sistema tad-dar imqabda ma daw il-pannelli tagħkom u xek. Qed nifhem sew kif taħdem inti inġinier tista' li ser jiġri il-korporazzjoni b'dell-installazzjoni ta' madwar 4,000 pannella flimkien ma' skema li hija regolarizzata mill-regolatorju servizzi tal-ilma u l-enerġija r-rews tajjeb ġifieri permezz tal-feed-in tariff se jkun hemm dħul tajjeb mill-ġenerazzjoni għal kull unit li niġġeneraw jkun hemm feed-in tariff abbinata magħha għal 20 sena. Id-dħul dak id-dħul li ħatamel il-korporazzjoni se tiżommu għaliha, però iddeċidiet li tagħti opportunità lil pubbliku jinvesti wkoll. Tajjeb ġifieri il-pubbliku li m'għandux aċċess għal bejt se jkollu l-opportunità li jinvesti ċirka 6,000 euro biex jiġi qisu sit ta' 8 solar panels. Tajjeb u għal din il-perjodu ta' 20 sena se jkun qed jagħmel jieħu porzjon minn dak id-dħul li ħadd jieħu l-korporazzjoni. Sewa ġifieri wieħed issa jkun jista' jinvesti daqs li kieku għandu bejtu. Ma flok qed jitwaħħlu fuq il-bejt tiegħu, ħajtwaħħlu fuq il-bjut tal-korporazzjoni, jinvesti l-flus qed tgħidli jinvesti 6,000. Ċirka 6,000 euro biex jiġi sit ta' 8 solar panels. Il-manutenzjoni u li nieħdu ħsieb il-bjut dik tkun kollha f'idejn il-korporazzjoni. Sewwa. U bej wieħed u ieħor normalment min ikollu bejt kemm ikollu pannelli mwaħla? Aħna ħdimniha fuq 8 biex insibu qisu il-medja ta' kemm jinstalla persuna li jkollu aċċess għall bejt. Ovvjament jiddependi mid-daqs ta' bjut li jkollok, imma aħna issetjajna
il-figura għalt minn solar panels għax jisa pratikament il-medja ta' kemm tinstalla dar li jkollha aċċess għal bejt tajjeb. Sewwa. U ovvjament bħalissa għadkom għaddejjin kemm domtu biex tippjanaw għadi? Bħalissa għaddejjin fil-fażi ta' design u pjanar tajjeb ġifieri għandna l-permessi mill-Planning Authority u qegħdin inħabbru din l-iskema biex lill-pubbliku nżommuh informat tajjeb. Għandna website specifically għal din l-iskema tajjeb u nħeġġeġ il-pubbliku biex jidħol iżura hija pannelliblabejt.com u tista' anke tirreġistra ruħek għal iktar informazzjoni. U fakkarni kemm il-persuna, kemm il-familja tista' tibbenefika minnha? Ħajkun hemm ċirka 500 familja li tista' tibbenefika minn din l-iskema. U taħseb li wara li naf li ovvjament di ipotetika, wara li tirnexxi din il-fażi hemm ukoll taħseb ikun hemm opportunitajiet oħrajn biex tilħu iktar nies? Palma semmejt fil-korporazzjoni qegħdin nagħmlu kull sforz biex kull sit li nistgħu nutilizzawh għall-enerġija rinnovabbli nużawh. Illum il-ġurnata għandna sal-2026 ħajkollha 12 sajt permezz ta' din l-iskema ħanitilgħu għal 10 siti oħra. Jifieri kull sit li nidentifikaw li potenzjalment ikollu sistema ta' solar panels qegħdin nimxu f'dik id-direzzjoni. Jifieri ma neskludux li l-qudiem ikollna skemi simili wkoll. U bħala korporazzjoni peress li intom qed tgħidli tieħdu 5% mill-bżonnijiet tal-elettriku tal-pajjiż, minħabba dawn is-solar farms, kemm qed tipproduċu lura? Bħalissa għandna kapaċità massima li nipproduċu ċirka 10 miljun units fis-sena. Din is-sena se nitilgħu għal 12 miljun u permezz ta' din l-iskema nkunu qegħdin nitilgħu għal ċirka 16 miljun unit fis-sena. Jifieri nipproduċu 12 miljun units a year. Kif wasalna li laħat din l-intervista bħala korporazzjoni, x-xogħol tiegħek bħala inġinier u mal-korporazzjoni ta' servizzi tal-ilma. X'inhu x-xogħol tiegħek eżatt? Jiena by profession electrical engineer, naħdem ħafna fuq sistemi ta' pompi, ġifieri kemm fis-sistema tal-ilma u fis-sistema ta' drenaġġ. U anke fil-sistemi fotovoltaiċi. U għalhekk ukoll allura inti naħseb li għandek x'taqsam mal-fatt li llum il-korporazzjoni servizzi tal-ilma dejjem ittejjeb u hekk il-kwalità tal-ilma. Ekku. Kif anke spjegajna riċentament fil-kampanja Iftaħ u Ixrob, il-korporazzjoni qed tagħmel sforz kbir biex kemm jista' jkun ittejjeb il-kwalità u tħeġġeġ il-pubbliku biex tnaqqas l-użu ta' l-ilma bottiljat u tmur għall-ilma tal-vit. Ġifieri hemm skemi separati għall-installazzjonijiet ta' filters biex telimina pratikament il-klorin tajjeb li nerġa' nsemmi li l-preżenza tal-klorin fl-ilma mhijiex xi ħaġa ħażina tajjeb imma huwa sinjal li l-ilma huwa diżinfettat tajjeb. Imma il-korporazzjoni qed tagħmel sforz biex ittejjeb il-kwalità tal-ilma sena wara sena. Inġinier Dimek, nirringrazzjak ħafna, nixtieq li mbagħad nerġa' nidħol f'suġġett ieħor dwar l-ilma li huwa importanti ħafna li dak li meta niftħu l-vit u nsibu l-ilma huwa importanti ħafna, però li anke l-kwalità qed titjieb il-pubbliku tajjeb li jkun jaf dak li qiegħed jikkonsma. Nirringrazzjak u nawguralek il-ħidma tajba lilek u lill-kollegu tiegħek tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, dak kien l-Inġinier Steve Dimek mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Grazzi li segwejtuna.